L-għodba tajba kulħadd. Illum nixtieq nagħmel dan il-video billi nixbed żewġ punti dwar żewġ mistoqsijiet li saruli riċentament fuq l-irjus imtawla li kienu nistabu taħt l-ipoġew. Sewwa. Issa, il-mistoqsijiet kienu dawn. Jekk dawn l-irjus humiex ta' aljeni u għalli ma raġuni dawn qegħdin jinżammu moħbija mill-poplu. Mela, iż-żewġ mistoqsijiet huma antipatiki. L-ewwel ħaġa jien għandi domandi bħalkom, sewwa, m'għandi l-ebda evidenza, imma ovvjament nista' nasal konklużjoni minn dak li naf. Nibda mill-ewwel mistoqsija. Għal xiex l-Awtorità Arkeoloġika Maltija qed iżommhom misturin ngħidu hekk mill-pubbliku. Dik kienet id-domanda, però jiena ma naħsibx illi l-Awtorità Arkeoloġika qed iżommhom moħbija. Naħseb jiena iżjed illi qegħdin fl-istat li huma il għaliex ma hemmx konklużjoni konkreta sewwa. Issa jiena mal-konklużjonijiet konkreti akademiċi niklexxja ħafna, ma naqbilx magħhom, il għaliex dawn għandhom linja gwida u jekk inti taqbeż dawn il-linja gwida mela allura il-teorija tiegħek tajba biss għal ġodda żbien skont l-akademika universitarja sewwa. Jiena persuna li ma nirriċerkax mill-box mentality ta' sistema sewwa dik illi issakrek din il-linja gwida u inti ma tistax taqbeż ċertu orizzonti sewwa. Dawn akademiċi ishom irreliġjużi. Għandhom il-Bibja sewwa u dak li jmur kontra l-Bibja ħażin. Jekk tissib il-verità, tinżar regoli u tittuża l-għodda propja biex tiskava, sewwa, mhux dak li jgħidulek dawk li jridu jikkontrollawk. Insomma, mela, dawn il-mistoqsija hekk dawn qegħdin jiġu preservati b'mod moħbi mill-pubbliku. Mela, jiena ma naħsibx li dawn qegħdin jiġu moħbija mill-pubbliku. L-ewwel waħda hija li dawn diġà jaf kulħadd bihom, sewwa. It-tieni ħaġa instabu irjus difformati oħra kemm ġo South America kif ukoll ġo l-Eġittu. U dawn ukoll kulħadd jaf bihom. U dawn qegħdin eżibiti għall-pubbliku. Mela allura għalli ma raġuni dawn qegħdin jaħbu dawn l-irjus hawn Malta għax għandhom xi ħaġa speċjali minn dawk tal-Peru u minn dawk tal-Eġittu? Le m'għandhomx. Affarijiet speċjali iżjed minn dawn it-tnejn li għaddek kif semmejt. Però Malta minn meta bdew jiċċirkolaw ċertu ritratti sewwa li kienu meħuda f'żewġ eżibizzjonijiet li kienu saru qabel id-disajnijiet ta' ras partikolari. Jiena kontrajthom dawn, sewwa kelli aċċess permess. Konna morna jiena u ħabib tiegħi, arkeologu, xi 12 sena ilu, kellna aċċess insomma, kien limitat, ma stajniex nieħdu ritratti, ma stajniex nieħdu videos, kien qasir ħafna, il-persuna li kienet qiegħda speċi ta' tassisna, żomm ħares ta' fuqna, għaltilna li ma nistgħux indumu hemm isfel. Kantina ta' taħt il-Mużew Arkeoloġiku ġewwa l-Belt Valletta għaltilna x'trid terġa' tirritorna lura fuq xogħla. Sekk kienx skuża jew li din ma nafx. Però aħna kellna ħin limitat, ħadna ċertu rimarki sewwa u l-bqija storja jnieh ġol memorja tagħna. Niftakar sew kien hemm xi sitt preparawna insomma, fetħu l-kaxxi, preparawhomna u da biex narawhom. Kien hemm xi sitt irjus. Issa, kien hemm xi tnejn minnhom minn għalija kienu żgħar, mhux minn għalija kien hemm tnejn minnhom żgħar. Sewwa li jiena tawni indikazzjoni li dawn kienu irjus ta' tfal.
Kien hemm waħda partikolari li iżjed li għamlet il-kontroversja dwarha hija ir-ras deformata mhux ħażin kienet li ma kellix fużjoni jew wara, ma kellix il-fużjoni vertikali jew wara. Sewwa, aħna għandna fużjoni jew wara vertikali, u aħna għandna oħra vertikali u orizzontali li taqsam ir-ras, mela għandna tnejn waħda, tnejn. Issa, peress li din ir-ras partikolari ma għandix fużjoni wara u difformata, mela allura dew jiċċirkolaw dawn l-ipotezi u teoriji li din hija r-ras ta' xi alien. Jiena ma naħsibx li hija ta' alien sewwa din ir-ras il għaliex għandi studju illi kont għamilt rigward ir-rjus oħra li kienu nistabu fis-sebgħinijiet, kien studju kien studju anatomiku illi kien sar dwar fuq ir-rjus tal-istess anomalija, ġifieri dawn ovvjament id-deformazzjoni tagħha kienet ħafna ikbar minn dawk ta' Malta. U ovvjament id-dettal primarju kien il-fużjoni sewwa, jekk ma jkollhomx il-fużjoni mela allura daw mhumiex umani għaliex l-umani kollha għandhom din il-fużjoni jew kollha għandhom din il-fużjoni, imma ir-riżulta illi bid-deformazzjoni sewwa meta tiddassir din il-prattika tad-deformazzjoni ikun hemm tendenzi fejn id-diffużjoni jew tinġibed lejn ġenb, jew tisparixxa totalment jew tisparixxi parti minnha. Allura sewwa jien minn dan l-aspett ikkonkludejt illi ma naħsibx li dawn l-irjus huma tal-aljeni. Sewwa, dan ma nistgħux norbtu kollox mal-aljeni, jekk xi ħaġa ma nifhmuhiex mela allura tal-aljeni dawn anke l-piramidi ma bdewx jifhmu l-binja tagħha mela dawn bnewhom l-aljeni. L-arkitettura ovvjament hija stramba, hija aljena, imma l-binja hija mill-bniedem. Darba l-oħra tajt spjegazzjoni bil-kasts, bil-kaxxi, bil-konkrit, insomma, tidħol taraw il-video, anki pubblikaj din it-teorija fil-Gospel of Forbidden Truth ukoll għal min ikun irid jagħtiha daqqatajn. Ma nistgħux norbtu kollox mal-aljeni però. Għaliex hemm ħafna anomaliji, hemm ħafna stramberiji fid-dinja illi ma nistax naslu għall-konklużjoni ma nifhmuhomx sewwa mela allura dawn huma aljeni. Kien instab kien sar skaf u kien hemm sabu fdalijiet ġiganteski ta' persuna ta' 12 pied. Persuna ta' 12 pied. Sewwa s-seklu l-għadda li ġgant ta' Castellineo. Għadan alien. Alien. L-lum għadna narawhom sal-lum. Persuni ta' statura enormi, għas jgħaddu minn bib ta' 2 metri għadawn aljeni. Jekk nidħlu daqsxejn fil-ġenetika, insiru nafu illi il-DNA li wuritna mill-ħallieqa tagħna sewwa id-deterjorat mal-evoluzzjoni, mal-miġja tal-mijiet tal-eluf ta' snin sewwa, anki il-longevity, il-lifespan tagħna id-deterjorat sewwa dawn huma kollha indizzi li nsibuhom kemm fil-Bibja kemm fil-mitoloġiji oħra. Naħseb jiena r-risposta tiegħi tajta kemm jekk dan mhuwiex fattur li qed jiġi moħbi mill-poplu jew inkella jekk dan huwiex fattur illi huwa alien. Jiena nerġa' nirrepeti il-risposti tiegħi ma naħsibx illi dawn l-irjus huma aljeni u ma naħsibx illi s-sejba hija miżmuma. Il għaliex kif diġà spjegajt kulħadd jaf bihom dawn, kulħadd jaf illi eżibiti hemm irjus deformati oħra sewwa ta' prattika milli dawn bażikament kienu jipprattikaw din il-skull elongation u anki deformazzjoni tal-on u anki scarification biex jimitaw il-ħallieqa tagħna jagħmlu l-scales li kellhom huma x'daw
aħna jekk nidħlu f'ċertu studju nindunaw illi il-konfederazzjoni li kienet ikkolonizzat id-dinja tagħna sewwa fi żmien remotissimu kienu humanoids, felinoids, reptiloids, insectoids, kien hemm diversi ta' intelligenza li kienet ikkolonizzat id-dinja tagħna sewwa flimkien ovvjament ma' sistemi solari u pjaneti oħra. Nispera li ngħidu hekk sa ċertu punt dan il-video kien sodisfaċenti, dawna kienu tweġibiet li jaqtaw minn żewġ naħat għaliex mela Kevin mhux qed jgħid li dawn alieni. Mela allura dan dawwar il-fehma tiegħu le ma dawwarx il-fehma tiegħu jew inkella raw Kevin qed jgħid li dawna alieni mela dan huwa conspiracy theorist jew le m'iniex conspiracy theorist. Jiena bniedem milli nħobb inżomm it-triq tan-nofs meta nibda nanalizza u nistudja u nasal għal teoriji nħobb inkun ġenwin kemm nista' jiena ma nimliħ biċ-ċuċati l-ktieb tiegħi sewwa ma nħobbx inbieħ ċuċati lin-nies ma nħobbx nimmisgwida n-nies sewwa nipprova nkun razzjonali kemm nista' kemm jista' jkun nużaw ix-xjenza fejn tapplika u anke l-loġika fejn ma tapplikax il-loġika u x-xjenza ikollna nduru għal għodot oħra dawk l-għodot illi s-sistema tajlek mhumiex tajbin biex tasal ċertu konklużjonijiet. Biex ma nibqax il-labla kun barra fil-vojt, nixtieq nirringrazzjakom għal darb'oħra li segwu l-videos tiegħi, jkollkom xi mistoqsijiet bħas-soltu batuhom li u sa fejn naf nirrispondi. Grazzi l kulħadd.